La kienu sfortunati ħajibqgħu sfortunati tul ħajjithom. Dan kien id-diskors li bih ġenitur ta' mara li fit-tfulita ħarġilha tumur frasa iddeskriva s-sitwazzjoni ta' xkil li kellhom jaffaċċjaw biex bintom tixtri proprjetà. Dan b'reazzjoni għall-aħħar skema li ħareġ il-Gvern bl-isem New Hope Guarantee u li permezz tagħha se jkun qed jagħmel tajjeb għall-ispejjeż tal-polza ta' assigurazzjoni fuq ħajjet persuni b'kundizzjonijiet mediċi jew b'diżabilità sabiex b'hekk ikunu jistgħu jikkwalifikaw għal self mill-banek. Skema li għaliha l-Gvern iddedika 3 miljun euro li ġejjin mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali. One News iltaqa' mal-koppja Charles u Josette Sherry sabiex jisma' l-esperjenza tagħhom. Is-Sinjura Sherry spjegat is-sitwazzjoni li affaċċjat bintha. Tifla tagħna meta kellha 4 snin ġiet diagnosed li kellha brain tumor. Illum għandha 30 sena. Ma minn dakinhar law ġifieri meta wasla biex tieħu l-pass fil-ħajja tagħha bħalma fuq kollox ikun jixtieq kulħadd. Sabet ħafna ostakli, mod speċjali l-insurances biex toħroġ is-sanctuary letter mill-bank minkejja kellha 10%. Kienet tmur tara ħafna postijiet imma dejjem tiġi qalbha maqsuma. Min-naħa tiegħu is-Sur Sherry tenna kif din l-iskema li introduċa l-Gvern taffettwa ħafna, speċjalment biex tkopri l-ispejjeż kbar tal-familji affettwati. Din taffettwa ħafna. U tajn ħafna liż-żgħażagħ daw tinsiex, daw għaddew minn trauma, kienu sfortunati. Allura kienu sfortunati ħajbqgħu sfortunati f'ħajjithom daw, ġifieri qatt ma se jieħdu pass il qudiem fi ħajjithom. Is-Sinjura Sherry spjegat kif bintom se ilu laħqet xtrat il-post tagħha bl-ispejjeż kbar li jiġu miegħu, kif minkejja li dejjem ikkampanjaw favur din l-iskema din qatt ma daħlet. Hija sostniet li binta ma setax tibqa' tistenna l-introduzzjoni ta' din l-iskema għaliex ftit kien hemm tama li din qatt tidħol. L-appell tiegħi huwa li forsi li dawn in-nies li leħqu kif qed tgħid inti tajjeb leħqu xtraw il-proprjetà tagħhom għax minkejja kemm ħaddum tibqa' tistenna u tittama. Li forsi bbenefikawx minnha din il-policy li ħareġ tant tajba l-Gvern jew għall-inqas jiġu xi sussidjati minn xi ħaġa biex itaffulhom mill-ispejjeż kbar li diġà qegħdin fihom. Mhux għat-tifla tiegħi biss, imma l-kull sfortunatament min għadda minn din is-sitwazzjoni u sab il-bibien magħluqa għalih.